Il-ħamis filgħodu diversi nies inġabru fuq il-bajja tal-ġnejna biex jaraw żewġ tifkieren tal-ilma baħar biex jiġu meħlusin lura fil-baħar. Dan wara li ġew salvati wara li kienu nnutati li kellhom bżonn il-kura minn Nature Trust fix-xhur li għaddew u ttieħdu fil-Forti San Luċjan għar-riabilitazzjoni. Il-President Eżekuttiv tal-istess saqda, Vince Attard, għalilna dwar il-kundizzjoni tal-fkieren meta nstabu. Waħda minnhom li jisimha Popeye kienet missjuba ħada Popeye Village għalhekk semmejniha Popeye u dik kienet imkebla kollha ġo plastics li fil-fatt tagħmluha tuħ fil-flippers, però illum għaddili la 5 xhur magħna sa fejqet. L-oħra hija għandha slide deformation għax miskin għaddit minn trauma kbira fejn l-ewwel għal daqqa ta' vapur li kislera x-xell u ftit wara minn qabdet ukoll ġol plastik. Vince Attard għalilna wkoll dwar il-ħidma tagħhom f'dawn ix-xhur li għaddew. Il-proċess huma antibiotic, ovvjament biex jgħaddilhom ġifieri nżommuhom sħan ħalli ntuhom antibiotic, għandhom ukoll ingwent li biex infejqu l-feriti li jkollhom u mbagħad ikollhom monitoring ta' kemm jieklu wkoll u niżnuhom biex naraw li qed iżidu is-saħħa. Hekk kif il-fkieren missew mal-ilma u bdew jomu, dawk preżenti bdew iċabċbu. Vince Attard għalilna dwar dak li jħossu l-volontira meta jaslu biex jitilquhom. Wasanna biex narġgħu nitilqu għalina hija xi ħaġa kbira. Fil-fatt ikonna volontier anke li jikfuhom għax dan isir bond magħhom, bond bis-sens aħna nżommuhom slavaġġ, però inti l-fekruna tilħaq tibda tidra u l-karattru tagħha mbagħad meta tara sejra qisek tiddispjaċi. Preżenti kien hemm l-ambaxxatur ta' Franza u l-Kummissarju Għoli tal-Ingilterra li telqu l-fkieren. Il-Kummissarju Għoli Ingliż qal li filwaqt li dan kien mument sabiħ u wkoll simbolu ikra hekk kif juri n-numru kbir ta' plastik li jiġi marmi fil-baħar. Żied jgħid li jekk ma jinbidel xejn sal-2050 se jkun hemm iktar plastik mill-ħut fil-baħar. Intant fix-xahar li għadda kienet ġiet innutata fekruna tal-ilma baħar li marret bejjed fuq l-istess bajja u b'riżultat hekk hemm bżonn iktar volontiera fih dan Nature Trust. Diversi volontira qegħdin iqattaw lejl u nhar jieħdu ħsieb il-bajt biex jaraw li ma jiġrilhomx sara filwaqt li jkunu jafu meta jfaqsu li hu mistenni għal nofsa wissu.